Komplew l-inkonsistenzi tal-kap nazzjonalista Adrian Delia. F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Delia għażel li jkompli jippolitiċiżża l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, dak li se jaħlu bħala qtil politiku. Li dik il-ġurnalista tkun tkellmet għal snin fuq il-politika, tkun ikkritikata għal snin politiċi, ara fiex ġabna dan il-gvern, ara fiex ġabna. Delia sansitra prova jirkeb il-karru tartiklu dwar politiku Taljan li qal li twaqqaf milli jiġi pajjiżna għaliex kritiku tal-Gvern Malti. Xi ħaġa li ġiet miċħuda bl-iktar mod ċar mill-Gvern Malti u Kummissjoni Parlamentari Taljani. Li rridu nirrealizzaw x'qed jagħmel il-gvern u x'tentattiv huwa da illi allura qed nitħattu li rridu niġu f'stat totalitarju da. Fid-dadija tiegħu Delia sansitra kien negattiv anki fuq ir-rewards ta' €1,000,000 li offra l-Gvern għal informazzjoni li twassal għal min ħasad il-ħajja ta' Caruana Galizia. U fil-waqt li qed jgħid li ma jridx ikun fi stat totalitarju, sostna li kellha tkun injorata r-rieda tal-istess Caruana Galizia li min jedda fl-2010 kienet irrifjutat il-protezzjoni tal-pulizija. Mela jekk inti għandek il-xi ħadd li hu tiegħek u liedek il-ċittadini tiegħek jekk ma jridux il-protezzjoni ma tgħidilhomx. Intant b'reazzjoni għad-diskors ta' Delia wieġeb il-Partit Laburista li nota li Delia ma jistax jibqa' jaħrab. Delia li mhux jitkellem dwar il-bżonn li ssir inkjesta fuq u war li rtira libelli li kien għamel lil Daphne Caruana Galizia. Mill-bqija innota l-Partit Laburista, Adrian Delia reġa' għamel nofssiegħa ta' diskors inkonsistenti fejn jidher biċ-ċar li jkun qed jipprova jara kif se joħloq bilanċ billi jgħid dak li jridu u dak li jridu jgħid ħadd ieħor. Bir-riżultat ikun li f'dan il-mument sensittiv spiċċa jkun partiġjan dwar qtil ta' ġurnalista fejn l-interess tal-poplu bħal tal-Gvern huwa li ssir ġustizzja.